Il-qamrija wara ħan fejn is-sorpriżi ma jispiċċaw qatt. Kemm timxi bil-mod? Inta t-tisfidani, trid nagħmlu trellieqa. Wieħed, tmejn, tlieta. Jgħidu li min jimxi bil-mod jasal kmieni. Tgħid veru. Jgħidu wkoll li nqattusa ġelija f'riħomja tagħmel. Kullin kien jidher l-istess, siġarolji li ma jispiċċaw qatt. X'biża' tusa qatt ma beżet daqshekk. Inqattusa ġelija mhux biss tilfet it-tellina, iżda tinfet it-triq ukoll. Ċaw u mjaw.